Bħala membru tal-Unjoni Ewropea, Malta trid tilqa' l-ideali ta' din l-Unjoni u tpoġġihom fil-prattika biex bekk jibbenefikaw iċ-ċittadini kollha tal-Ewropa. Waħda mill-ewwel sfidi li għandu l-Gvern hija dik biex tiġi organizzata l-ewwel Presidenza ta' Malta fl-Unjoni Ewropea sal-ewwel semestru tal-2017. Matul din il-Presidenza trid issir ħidma biex niġġieldu kontra l-faqar li jeżisti fl-Unjoni Ewropea. Barra minn hekk ir-rata għolja ta' qatt fl-Unjoni Ewropea mhuwiex aċċettabbli. Is-Segretarju Parlamentari Edward Zammit Lewis saħa illi rridu niffukaw aktar fuq l-immigrazzjoni irregolari minħabba li din qed tħalli impatt kbir fuq diversi pajjiżi Ewropej bħal huma dawk ta' Spanja, l-Italja, Greċja kif ukoll Malta. Għal dawn ir-raġunijiet ir-Reġjun tal-Mediterran huwa priorità fil-Presidenza tal-Unjoni Ewropea tal-2017. Zammit Lewis kompla jgħid illi jekk l-Unjoni Ewropea ma tindirizzax dawn l-isfidi li ħerġin mill-kriżi taż-żona euro, Malta ma tistax tilħaq kisbiet oħra li jistgħu jgħinu fl-iżvilupp tal-ekonomija. Minkejja dan Malta qatt għandha rati kompetittivi meta mqabbla ma' ekonomiji oħra fl-Unjoni Ewropea li huma aktar avvanzati, kif ukoll ħaddiema effiċjenti u produttivi.